Ġesu daħal Ġerusalem fuq felu ta' ħmara. In-nies kienu eċitati u bdew jgħidu: Osanna, il-biret minn ġej fisem il-wej. Lejl tal-Lud, jumejn kien fadallu, il-qassisin il-kbar rridu jaqbdu lil Ġesu għax xejn ma kien jinżlilhom dak li kien qed jgħid ma rridux li n-nies timxi wara Ġesu minflok warajhom id-dixxiplu Ġuda qabel li jgħinhom f'dan. Sa dan it-tant, id-dixxipli marru jħejju għall-ikla tal-għid. Ġesu qgħad bil-qiegħda għall-ikla mad-dixxiplu qalilhom: Fis-sewwa ngħidilkom, wieħed minnkom se jitradini. Id-dixxipli kull wieħed beda jgħidlu: Le, ma jkun qatt. Imma Ġesu kien jaf x'kellu f'moħħu Ġuda. Qabel l-ikla, Ġesu talab, birek il-ħobż u qal: Ħudu u kulu, dan u ġismi. Birek ukoll il-kalċi bl-imbit u qal: Dan u demmi li jixxerret għal kotra. Imbagħad ħarġu fuq l-għoli taż-żebbuġ biex jitolbu. Ġesu qalilhom: Il-koll se titħawdu. Pietru qallu. Le, ma netfixkilx. Imma Ġesu wieġbu: Il-lejla qabel ma s-serduk jidden darbtejn, int tkun ġaċħatni 3 darbiet. Waslu f'post jgħidulu Ġetsemani u Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu biex joqogħdu bil-qiegħda hemm sakemm hu imur jitlob. Tkellem ma' Alla u qallu: Missier, kollox jista' jkun għalik. Biet minni dan il-kalċi, iżda mhux li rrid jien, imma li trid int. Ġesu kien jaf li kellu jmut. Ġesu mar lura ħdejn id-dixxipli imma sabhom reqdin. Qalilhom biex iqumu. Għal darbtejn oħra tbiet minnhom biex jitlob u meta jmur lura kien isibhom reqdin. Imbagħad wasal Ġuda flimkien ma' ġemma rrabjata. Ġesu għażel li jmur magħhom. Ħadu ħant il-qassisin il-kbar li jakkużaw li kien qal ħwejjeġ koroħ dwar Alla. Il-qassis il-kbir staqsih: Inti il-Messija bin l-imbirek? U Ġesu jieġbu: Jiena hu. U intom qed taraw lil bin il-bniedem Alla fis-sema. Meta semgħu dan, il-qassisin inkurlaw ħafna u lil Ġesu għatewilu għal-mewt. Sa dan it-tant, Pietru kien qed jistenna fuq barra. Kien hemm min staqsih kien x'jafu lil Ġesu u Pietru jieġeb: Le. Imbagħad is-serdu gidden u Pietru ntebaħ li kien ċaħat lil Ġesu, eżatt kif kien qallu li ħajamel Ġesu. Filgħodu, il-qassisin il-kbar ħadu lil Ġesu għand Pilatu, il-gvernatur Ruman li kien joħsib il-belt. Pilatu staqsa lil Ġesu: Inti s-sultan tal-Lud? Ġesu jieġbu. Int qed tgħidu. Ġesu ma weġibx iktar mistoqsijiet ta' Pilatu. Pilatu staqsa lil folla kellux jeħlisilhom lil Ġesu u ma għajtu. Le, Barabba. Barabba kien raġel ħażin ħafna. Pilatu staqsa lin-nies: Ġesu ma jidher li għamel xejn ħażin. X'ħan għamel bih? In-nies bdiet tgħajjat. Salbu. Għalhekk Pilatu ħeles lil Barabba u bagħat lil Ġesu biex jiġi msawwat u mislub. L-ewwel is-suldati bdew jiżżuffjattaw b'Ġesu u mbagħad ħaduh biex isalbuh. Qabdu raġel jismu Xmum biex jgħin lil Ġesu jerfa' is-salib. Waslu f'post jgħidulu Golgota fejn salbu lil Ġesu. 2 min-nies oħra kienu msalbin miegħu. Il-ġema bdiet tiddieħaq b'Ġesu waqt li kien qed imut. Kif kien wasal biex imut, Ġesu għajjat: Alla tiegħi, għaliex tlaqtni? Ġesu għajjat għajta kbira, ħala ħar nifs tiegħu u miet. Is-soldat li kien hemm taħt is-salib bħal ġif tiegħu. Dan tassew kien liben ta' Alla. Ġesu kien miet. Raġel jismu Ġuseppi minn Arimatija rid jidfen il-ġisem tiegħu. Pilatu ħallih. Ħall ġisem ta' Ġesu geżru fl-iżgħar u flimkien magħhom Ġesu Marija qiegħdu fil-qabar.